Qatt ma nafu illi gerger, qatt ma naf illi qalli li qiegħed ħażin. Issa mistrieħ, issa tinsab aħjar. Huma dawn il-kliem illi kiteb il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara l-mewt ta' missieru John li kellu 90 sena. F'messaġġ emozzjonanti li wassal permezz tal-midja soċjali, Bernard Grech spjega kif ġimgħa ilu meta kien diġà qed iħoss li ħajtu waslet fl-aħħar kien staqsih kif tħossuk ba' u bil-kemm felaħ jitkellem wieġbu aħjar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista jistqar illi missieru issa jinsab aħjar żgur jgawdi l-eternità ta' mħabba li dejjem xettel fulidu. John Grech kien raġel illi ħadem bla għeda għall-familja u fl-aħħar snin hu kien residenti f'San Vincenz de Paul. Dan kien il-messaġġ illi għadda missier Bernard Grech meta hu kien ġie elett fit-tmexxija tal-partit. Bernard ħossib il-familja u ħossib il-ħuta kollha. Aħna rabbejnikom maqudin. Ma jonqoskom xejn. Jiena żrajt fikom mit-tajjeb. U llum qiegħed nara l-frott. John Grech illi kien eks-impjegat tal-NM Malta kien miżżewweġ u kellu 4 tfal: Noel, Josiah, Marika u Bernard. Partit Nazzjonalista fl-istqarrija esprima l-kondoljanzi tiegħu lill-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-familja Grech għal-mewt ta' missierhom John u jingħaqad mal-familja f'dan il-mument diffiċli. Prim Ministru kienu wkoll fost dawk li waslu l-kondoljanzi tagħhom lil Bernard Grech għat-telfa ta' missieru. Messaġġi simili jaslu wkoll mill-President ta' Malta George Vella u l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Mela ħarġet l-aħbar, il-Partit Nazzjonalista ħassar l-attivitajiet li kienu pjanati għal-jum tal-ħadd brabta mal-festi tal-Indipendenza. Net News iwassal il-kondoljanzi lill-kap tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll lill-familja Grech.